Obdu d-direttivi. U kemm jista' jkun. Oqogħdu ġewwa. Kemm jista' jkun noqogħdu ġewwa ħalli nikkontrollaw il-virus tal-COVID-19. Inselmilkom u nilqakom fit-triq Sant'Agata fir-Rabat. U jinqiegħed hawnhekk fit-triq San Luqa dik it-triq twila ta' quddiem l-Isptar l-Antik, l-Isptar San Luqa. F'Malta hawn diversi toroq iddedikati lil Sant'Agata. Fosthom di li qiegħed fejn fir-Rabat hemm oħra f'Taslima u oħra fiż-Żejtun. Hawn diversi knejjes u kappelli, hawn dawn il-katakombi u anke teatru hemm. Apparti din it-triq hemm oħra bħala l-Mellieħa u hemm oħra ż-Żurrieq dan apparti. Id-diversi kappelli u knejjes li huma wkoll iddedikati lil San Luqa għandu raħal ukoll ħall-Luqa u qabel kellu dan l-isptar ta' warajja li huwa l-Isptar San Luqa. Jingħad illi Sant'Agata kienet Malta meta ħarrebet mill-persekuzzjoni li kienet għaddejja minnha fi Sqallija. Kienet għexet fil-kripta tar-Rabat u tgħid kemm talbet għal Malta. Tajjeb li ngħid ukoll illi hija meqjusa il-patruna ta' Malta. Issa mbagħad għandek il-San Luqa illi dak kien qiegħed ma' San Pawl meta ġew bil-ġifena u Malta. Issa din iċċelebrawha darba fis-sena fl-10 ta' Frar. Issa dawn iż-żewġ qaddisin huma wkoll il-patruni tal-infermiera u tat-tobba. Illi bħalissa kif taf u intom kif jaf kulħadd għaddejjin qatih bit-taqtija tagħhom kontra l-COVID-19. U ħankunu qed nintaqgħu ma' xi wħud minn daw il-ħafna ħaddiema illi qed jiġġieldu għalina l-eroj ta' bħalissa. Jien Xerjen, nurse. Jisimni Jerry Grek, nurse Mater Dei. Carmen Waring, naħdem bħala midwife. Naħdem bħala infermiera. Jien Jorgen Sunes, naħdem bħala nurse ġewwa Mater Dei. Sara, naħdem bħala radiographer ġewwa l-emerġenza. Jien Carolina Juice, naħdem bħala nurse ġewwa Mater Dei. Jiena Karen Duff u jien naħdem bħala midwife. Jien Patrick Vassallo, naħdem bħala emergency ambulance responder. Jiena Rose Samut u naħdem bħala Jiena nurse. Charlene Borch, naħdem bħala midwife. Jiena Luke Zammit, tabib tal-emerġenza. Jiena Nigel Attart, naħdem bħala senior ECG technician ġewwa l-Isptar Mater Dei. Jiena Mariana Juice Attard, studenta fit-tieni sena tal-Università biex nilħaq infermiera. Jiena William, infermier. Jiena Alexia Tabone u naħdem bħala nurse. Jiena Norbert. Jiena Lucien. Jiena Rachel. Jiena Francis. Aħna nurses naħdmu l-IDU. Ġuri, naħdem bħala nurse fil-komunità. Jiena Wendy Flores. Jiena Marja Mifsud. Naħdmu bħala infermiera. X'nistgħu nagħmlu biex ngħinukom u biex nuru l-apprezzament għas-sagrifiċċju li qed tagħmlu intom għalina? Obdu direttivi u kemm jista' jkun. Jekk joġobkom oqgħdu ġewwa. Jekk joġobkom obdu direttivi uqgħodu ġewwa kemm jista' jkun. Obdu d-direttivi. U kemm jista' jkun. Oqogħdu ġewwa. Kemm jista' jkun noqogħdu ġewwa ħalli nikkontrollaw il-virus tal-COVID-19. Obdu direttivi u kemm jista' jkun oqogħdu ġewwa. Obdu direttivi. U kemm jista' jkun. Oqgħodu ġewwa. Obdu direttivi. Aħna mmorru x-xogħol kuljum għalikom. Intom kull ma tidu tagħmlu huwa li tibqgħu ġewwa biex tgħinu lilna. Please obdu d-direzzjonijiet li għandna mill-awtoritajiet. Obdu ġewwa. Stay safe, stay in. Obdu direttivi. Uqgħodu ġewwa, toħorġux. Obdu direttivi u kemm jista' jkun oqogħdu ġewwa. Obdu direttivi kemm jista' jkun u uqgħodu ġewwa. U minn qalbna lilkom u l-daw kollha li qegħdin jaħdmu magħkom spalla ma spalla nixtiequ minn qalbna ngħidulkom grazzi. U f'isem il-Maltin u l-Awċin kollha nwedukom illi ħanitolbu lill-qaddisin protetturi tagħkom San Luqa u Sant'Agata biex ikunu magħkom f'kull mument. Grazzi. Grazzi.